Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Wieħed tnejn! Qed tarawni? Jien bħalissa qed nimmarċja. U tafu għalfejn? Għax illum se mmorru l-Belt Valletta għall-parata. U propja hemm kelma oħra sabiħa li għadin jgħidula defilé. Defilé. X'kelma dik hux veru? Ejja nerġgħu ngħiduha flimkien. Defilé. Defilé. Istintom tafu xi jfissru dawn il-kliem? Defilé tfisser mixja kbira ħafna fejn kulħadd jimxi wara xulxin. Imma din mhux mixja normali ta' le. Din hija mixja bisfin, bil-mużika u bl-isbaħ kostumi koloriti. Fil-Belt Valletta waqt il-karnival it-toroq jintlew bin-nies u jkun hemm kompetizzjoni. Ekku, kompetizzjoni. F'din il-kompetizzjoni ikun hemm grupp ta' adulti u tfal li jħobbu ħafna il-karnival. U jikkompetu f'kompetizzjonijiet ta' sfin u l-isbaħ kostumi. Kemm ikunu sbieħu koloriti hux? Qegħdin tarawhom? Kemm hemm nies kollha libsin ikkolorit, jimxu u jisnu flimkien, xi ġmiel u xi pjaċir. U magħhom hemm il-karijiet il-kbar tal-karnival u l-maskaruni. Ġiġi u Tetu qabadhom rieħ, ma jifilħux. Ġiġi qed jatas u Tetu tgħid kemm qed jisol. Qegħdin fuq is-sufan, qed jaraw it-televiżjoni. Bħalissa hemm il-kompetizzjonijiet tal-karnival fil-Belt Valletta. Kemm jixtiequ li qegħdin hemm Ġiġi u Tetu? Ara Zizi, tidħol ħdejn sħaba ħatara x'inhu ma jagħmlu. Kemm jidhru mdejqin Ġiġi u Tetu li ma jistgħux imorru l-karnival tal-Belt. F'daqqa waħda Zizi tiġiha idea. Tridux nagħmlu kompetizzjoni tal-karnival tagħna, tgħidilhom Zizi. Ġiġi u Tetu jqumu fil-pront, oġbithom l-idea. It-tlet ħbieb imorru jqalbu fil-gwardarobba biex jaraw x'ħajilbsu. Ejja naraw x'libsu. L-ewwel joħroġ Tetu. Tetu liebes ta' kokk. Qisu ħajjimita lil-baba hawn, kemm tixraqlu ħej. Issa jmiss lil Zizi. U Zizi libset ta' prinċipessa. Ara kemm tidher sabiħa bil-libsa kbira u roża. U l-aħħar wieħed Tetu. Min jaf x'libes? Joħroġ liebes ta' pirata. Tetu imur jixel ir-radju u kollha kemm huma jibdew jisfnu flimkien. Xi pjaċiret jieħdu l-koll flimkien. Viva l-karnival! Il-parata tal-karnival. Karru tal-karnival. Fil-parata jkun hemm ħafna nies jisfnu u jikkompetu. Ikun hemm ukoll kompetizzjonijiet għall-isbaħ karru. Hello! Tfal, ħabiba tiegħi kienet qed tara x'kostum ħatilbes għall-parata u sabet kostum ħelu ta' Nanna Kola. In-Nanna Kola huwa insett żgħir. Imma tant kemm kien ilu f'din il-gwardarobba li l-kostum jaħosra talaqlu l-kulur kollu. Tgħinuni inti ħdaq xejn kulur please. Iva? Mela tlaqna. Mela, għandi dawn il-5 kuluri, aħmar, blu, vjola, iswed u aħdar. Tajt x'kuluru mal-ġbienaħ tan-Nanna Kola? Forsi vjola? Mhuwiex vjola ta' ħanara. L-aħmar
Ekku, l-aħmar. U dawk iċriki tondi fuq il-ġbienaħ. X'kulur taħsbu li huma, Ekku, iċriki suwed fuq in-nanna Kola huma suwed ukoll. Kemm intom bravi. Ekku, lest il-kostum tal-biba tiegħi. Nallentuni intom tfal. Maskarattini Berlina ħallin tik narax kumbat. Maskarattini b'bisima ħallin ferħu lil kulħadd. Il-parata diġa bdiet Tin! bil-kostumi u karrijiet. Tin! Kulħadd libes il-kostumi, kulħadd jifraħ bar u żgħar. Maskarattini Berlina għax illum il-karnival. Maskarattini Berlina ħalli nisfnu tnejn flimkien. Maskarattini d-bisima ħalli ferħu kullimkien. Il-parata diġa bdiet Tin! Bil-kostumi u karrijiet. Tin! Kulħadd libes il-kostumi, kulħadd jifraħ bar u żgħar. Maskarattini Berlina għax illum il-karnival. Maskarattini Berlina ħalli ngħidlek żewġ ċajtiet. Maskarattini b'bisima insalaw ċinzal-inkwiet. Il-parata diġa bdiet Tin! bil-kostumi u karrijiet. Tin! Kulħadd libes il-kostumi, kulħadd jifraħ bar u żgħar. Maskarattini Berlina għax illum il-karnival. Mela ftakru tfal, jekk tmurru l-belt, ċabbu kemm tifilħu lill-parteċipanti kollha għax ikunu ħadmu ħafna biex iferħuna. Jiena ser narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ciao.